Una splendida kartolina da Malta. Kien b'dan il-mod li l-kantawtur Taljan Amadeo Minghi iddeskriva l-istudenti tal-iskola Mater Boni Consilli St. Joseph ta' Raħal Ġdid, kor illi għal-kunċert tal-miliet ħażel waħda mill-kanzunetta ta' Minghi. Amadeo Minghi tant kien impressjonat illi poġġa dan il-video tal-kanzunetta Natali Ekwi fuq il-Facebook page personali tiegħu. Il-kap ta' din l-iskola Kenneth Vella irringrazzja l-Minghi għal dan il-ġest. Għamilt kuntatt ma' Minghi u kont verament impressjonat li f'temp ta' ftit minuti u ġibni kien lest mhux biss itina l-permess li nużaw din id-diska iżda anki batilna messaġġ tal-okkażjoni f'dawn il-festi tal-miliet kif fil-fatt tagħmel. Aħna minnaħa tagħna reċiprokajna illi waħda mill-kanzunetti li taqqat it-tfal kollha flimkien taħt it-tmexxija ta' Mary Grace Grek l-allima tagħna tkun Natali Ekwi, diska ta' Amadeo Minghi għal dan iż-żmien tas-sena. It-tfal kantawa, ovvjament through social media, il-filmat ta' din id-diska spiċċa wkoll l-Italja, għan ħbib tagħna Taljani, u grazzi wkoll għal Amadeo Minghi u anki l-assistenti għaw Nicolo Carosi dan il-filmat spiċċa wkoll fuq il-Facebook uffiċjali ta' dan il-kantant. Preżenti għal kunċert f'St. Joseph ta' Raħal Ġdid kien hemm ukoll l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona. Intant fl-istess serata tnieda ktieb jismu Nikber Miegħek li jikkonsisti f'mistoqsijiet mill-istudenti dwar il-fidi li ma mistoqsijiet ġew wieġba mill-Arċisqof Emeritu.